Tlet ijiem li fihom se jingħaqdu l-aspetti kreattivi, kulturali u artistiċi flimkien fil-gżira ta' tliet għoljiet. Gozo Alive fit-tmiem il-ġimgħa ta' bejn it-18 u l-20 ta' Mejju li ġej se jara fost l-aqwa esponenti mużikali lokali fosthom Red Electric, The Travellers, Ivan Grek and Band. Ma' dawn se jkun hemm il-partiċipazzjoni esklusiva tal-grupp popolari Ingliż Radmantle. Waqt li ħabbret dan il-festival, il-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana fissret li l-Ministeru jrid joffri spettaklu popolari lil poplu b'mod li jilħaq l-apprezzament u joħloq divertiment adekwat għall-etajiet u l-gosti kollha. Il-qofol tal-spettaklu se jkun is-sibt 19 ta' Mejju. Matul il-ġurnata madwar Għawdex kollu se jsiru spettakli bil-kollaborazzjoni tal-Kunsillu Lokali. L-avveniment ewlieni se jkun is-sibt filgħaxija meta kultura popolari tinfreċ qalb in-nies billi jerġgħu jintużaw it-toroq u l-ispazji pubbliċi tal-Belt Victoria b'mod innovattiv u kreattiv. Dan jinkludi taħlita ta' attivitajiet adattati apposta għal siti partikolari madwar it-toroq tipiċi tagħna. Dawk li se jattendu se jesperjenzaw l-aqwa mużika, sfin, arti viżiva, arti diġitali, storja u moda. Waqt it-tħabbira ta' Gozo Alive tkellem ukoll Joe Muscat mill-Assoċjazzjoni Għawċija tat-Turiżmu dwar kif din l-attività se tkompli ssaħħaħ il-prodott turistiku ta' din il-gżira xkejkna. Dina l-event ta' Gozo Alive hija opportunità li bħala Assoċjazzjoni Turistika Għawċija fisem is-settur turistiku Għawċi kollu nilqgħu b'sodisfazzjon u nħossu li din hija event importanti ħafna f'dan il-perjodu fix-xahar ta' Mejju, perjodu bejn il-festi tal-Għajt kif ukoll il-bidu tal-istaġun sajfi, għaliex ser tkun attività li tkompli ittejjeb il-prodott turistiku Għawċi.